Minkejja l-kantalina tal-Prim Ministru Robert Abela li d-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod kollettiv qed joħroġ dejjem aktar fil-beraħ kif il-membri tal-Kabinett fil-verità mhux jaqblu bejniethom. Anzi jiċara l-iskumdità għal ċerti deċiżjonijiet kruċjali li jaffettwaw lil dawk eżiż għalina. Bħal uliedna li ġimagħtejn oħra suppost se jkunu qed jirritornaw l-iskola wara waqfien ta' 6 xhur minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Iżda dan il-pass qed iħasseb lil ħafna ġenituri u edukaturi la darba qed jaraw li l-gvern ta' Abela m'għandu xejn ippjanat għal dan is-settur. Tħassib ukoll minn Evarist Bartolo, l-eks Ministru tal-Edukazzjoni li 8 xhur ilu tneħħa minn din il-kariga minn Robert Abela u ħadlu postu Owen Bonnici. Fil-fatt meta ppruvajna nistaqsuh x'kien jagħmelu li kieku għadu Ministru tal-Edukazzjoni u batna nistaqsu lill-Ministru Bonnici. Dan minkejja li skont il-Prim Ministru Abela deċiżjonijiet bħal dawn jittieħdu kollettivament. Fuq l-edukazzjoni sewi ġabjien ma tarax. Saqsi l-menu responsabbli Ministru tal-Edukazzjoni, skużi, ma tarax ħan wieġbek fuq. La darba ħarab minn din il-mistoqsija fakkarna lil Evarist Bartolo li wkoll edukatur u nnifsu. Iżda anke hawn u prova jaħrab. Tista' saqsini fuq xi tfisser tkun nannu għax nannu wkoll. Jekk tit bħala ġenitur nistaqsik kont ibaġġilu liedek. M'intix komdu twieġeb biex minix komdu, inti responsabbli li saqsini. Metti membri tal-Kabinet, Ministru. Grazzi. Evidenti l-iskumdità tal-eks Ministru tal-Edukazzjoni sinjal li żgur ma jagħmilx ħafna kuraġġ lil ġenituri u l-edukaturi li għadhom ma jafux x'inhu l-pass li jmiss fl-ambitu tan-numri dejjem jiżdiedu ta' coronavirus f'pajjiżna. U qudiem din is-sitwazzjoni Owen Bonnici qed jażel li jaħrab lill-medja u jippreferi jwassal messaġġi fuq Facebook mill-karozza ministerjali. Messaġġi li fihom ftit li xejn qed joffri soluzzjonijiet konkreti. Jien nixtieq nibgħat messaġġ ta' kuraġġ fejn nitlobkom, inħeġġiġkom, inħeġġeġ il-ġenituri li titkellmu flimkien u tagħmlu kuraġġ lil xulxin. Dam sinjal ċar li hu u l-Ministeru tiegħu għadhom mingħajr l-ebda forma ta' pjan, anzi jrid li jkunu l-ġenituri stess li jsabru lil xulxin.